Il-Ministeru għat-Turiżmu u l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu ħabbru investiment ta' 5 miljun euro f'taħriġ lir-riżors uman fil-qasam tat-turiżmu biex bekk il-prodott turistiku lokali ikun aktar kompetittiv u b'saħħtu hekk kif tgħaddi l-pandemija tal-COVID-19. Il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli qalet ukoll li dan imur jitfid mal-viżjoni tal-Gvern li jkunu salvati l-impjiegi. Mal-25,000 persuna se jkunu jistgħu jażlu minn 300 kors akkreditat jew minn 57 kors qasir mingħajr ħlas. Il-Kap Eżekuttiv tal-MTA Johan Buttigieg qal li l-korsijiet ta' taħriġ jilqgħu għal varjetà ta' livelli li jkopru diversi temi, fosthom ħiliet ta' tmexxija, l-aċċess virtwali tas siti storiċi u l-effetti tal-coronavirus fuq it-turiżmu dinji u kif dan jista' jittaffa. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għat-Turiżmu Ronald Mizzi spjega illi dan se jippermetti influss ta' turisti ta' kwalità. Il-volumi issa mhux u naħseb issa l-isfida tagħna hija kif se mmorru għal aktar kwalità fit-turiżmu tagħna u naħseb dan huwa mezz importanti ta' kif aħna nużaw dan il-perjodu idle li għandna biex nitrenjaw il-workforce tagħna biex nassiguraw li l-ħaddiema tagħna ikunu ittrenjati biex nagħmlu l-qabża li jmiss għal prodott ta' kwalità aħjar fit-turiżmu tagħna. Il-Ministru Giulia Farrugia Portelli ddeskriviet dawn it-300 kors differenti bħala pjattaforma ta' taħriġ tal-ogħla livell. Qalet li 90% ta' dawk li jaħdmu fis-settur tal-akkomodazzjoni u tal-ikel qed jieħdu l-għajnuna tal-ħlas fil-paga. Sissa 36 kumpanija fosthom l-Istitut għall-Istudji Turistiċi u l-Università ta' Malta urew interess f'dawn il-korsijiet. Magħhom ingħaqdu wkoll entitajiet internazzjonali fosthom il-Forbes u l-UNESCO. Din hija opportunità li se tkun qiegħda tajn il-settur lokali ikollu prodott aqwa, prodott aħjar biex meta aħna noħorġu minn din il-fażi nkunu b'saħħitna u aktar kompetittivi minn pajjiżi oħra. Dawk interessati jistgħu japplikaw permezz tas-sit elearninghospitality.com. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.